ejjew nkomplu naħdmu. Flimkien se nweldu mhux biss pajjiż ta' kwalità, però flimkien se nweldu Għawdex ġenna li se tkun gżira li lilek ser toffrilek il-kwalità tal-ħajja li jixraqlek għax għalina int first class citizen. Kien dan li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt dialogu li sar il-ħadd filgħodu fis-sub headquarters is-Sannat. Bernard Grech kompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna ċiwetta għal ġid tal-Maltin u anke tal-Awċin. U qal li Għawdex qatt ma kien bħala estensjoni ta' Malta iżda dejjem kien l-ewwel fil-sieb għal ħidma favur kull ċittadin. U rikonoxxa li l-gżira għandha opportunitajiet uniċi valur fih innifsu u b'hekk din il-gżira jista' jkollha ekonomija vibranti. Bernard Grech jirrikonoxxi kif qatt ma nistgħu nittrattaw lil Għawdex bħalma nittrattaw lil Malta għaliex din il-gżira għandha ħtiġijiet differenti. Flimkien mhux biss għandna l-enerġija, Kevin, kif saqsejtna inti, imma għandna r-rieda. Ir-rieda illi bil-għaqal flimkien inwettqu dak li għandu bżonn pajjiżna. U dan naraw li jsir billi nkunu attenti lejn l-impatt soċjali, ekonomiku u ambjentali ġewwa pajjiżna, mhux biss Malta, imma żgur importanti ġewwa Għawdex. Għaliex Għawdex m'għandux ikun fotokopi ta' Malta. B'differenza għal tal-Labor, Bernard Grech dejjem semma u aġixxa b'rabta ma' kwistjonijiet li jaffettwaw lill-Awċin għaliex jifhem li jeħtieġilhom l-aqwa kwalità ta' ħajja. Għandna gvern ukoll illi ejja għata qalbu u m'għandux soluzzjonijiet. Tant m'għandux soluzzjonijiet. Illi il-viżjoni għal pajjiżna għal 25 sena li ġejjin kellu jqabbad kumpanija barranija, kellu jqabbad lil barranin biex jiktbulna il-viżjoni għal pajjiżna. Aħna 60 sena ilu sirna dipendenti u tajna viżjoni għal pajjiżna. B'rabta ma' s-sigurtà huwa fakkar fil-bżonn loġiku li jiżdiedu l-pulizija kif il-popolazzjoni kibret fl-aħħar snin. Dan huwa gvern illi jinteressaħ biss illi ikun għaddej l-ekonomija l-qoddim, però ma jinteressax li dan ikun qed isir skapitu ta' ħaddieħor. Dan apparti sptar li ma sarx anke minkejja li nbidlu 4 ministri tas-saħħa, il-proposta ta' qorti ġdida li baqgħet fuq l-iskaffa il-vapuri ta' Għawdex u ta' kwistjonijiet oħra. Bernard Grech tkellem dwar il-fatt li anke il-baħar nexxilhom irenduh sors ta' ngannu tixħim anke jekk kien sajjid Għawġi u ma taf lil ħadd tal-qalba trid tara lil min se xaħħam biex tieħu l-meċ. Dan apparti sptar li ma sarx anke minkejja li nbidlu 4 ministri tas-saħħa, l-proposta ta' qorti ġdida li baqgħet fuq l-iskaffa u l-vapuri ta' Għawdex u ta' kwistjonijiet oħra. L-elezzjoni ġenerali li ġejja, meta se jerġgħu ipinġulek kollox sabiħ? Meta se jerġgħu ipinġulek lil ma jisfen? Meta se jerġa' tkun qed tara klip fuq il-YouTube u jitlaqlek ir-riklam tal-Partit Laburista li se jġib il-Malta kullum kien miksi bid-dep u ħajtek se ssir perfetta. Ħaterġa' temnu? Jew ħatejdlu issa m'intix se titħaq bija iżjed. U kien hawnhekk fejn għamel weda lill-Awċin għar-rotta ġdida. Flimkien iva, Għawdex jista' jerġa' ikun ġenna. Nista' nużad il-kelma għal Għawdex iva. Għaliex nemmen illi Għawdex fil-waqt li l-gvern għamel ħafna ħsara nistgħu nerġgħu nirripristinawh u nġibuh għal-livell illi jixraq lill-Awċin kollha. Aħna mhux se nkunu qegħdin nagħmlu eżerċizzju ta' PR, aħna se nkunu qegħdin nagħmlu eżerċizzju ta' politika tan-nies. Kristin Mamo, Annes News.